Il-Kummissjoni bdiet taħdem f'Awwissu tas-sena l-oħra bl-iskop li mhux biss jinstab eżatt x'abbuż kien għaddej u kif seħħew il-każijiet, iżda wkoll jiġi eżaminat x'tip ta' ġustizzja u rimedju għandu jingħata lil vittmi ta' abbuż. B'kollox ġew eżaminati 1800 rapport ta' abbuż f'istituzzjonijiet immexxija mill-Knisja. Minn din l-analiżi ġew identifikati 800 persuna li lura fi żmien allegatament wettqu abbuż fuq tfal li kienu f'istituzzjonijiet tal-Knisja. Minn dawn it-800 ftit aktar minn 100 għadhom ħajjin. Konklużjoni importanti li ħarġet mill-inkjesta hija li mill-1945 sal-1981 kien hemm bejn 10,000 u 20,000 tifel u tifla li sfaw abbużati sesswalment fi żmien li kienu residenti f'istituzzjonijiet tal-Knisja li hemm fl-Olanda. Mill-1981 sa din is-sena eluf ta' tfal oħra spiċċaw fil-mira ta' abbużi minn qassisin u persuni oħra jaħdmu għall-Knisja fl-Olanda. F'ħafna minn dawn il-każi l-abbuż kien jitratta dbabis, iżda l-istess inkjesta sabet li numru sostanzjali spiċċaw stuprati. Il-Kummissjoni li kienet waħda indipendenti iċċanfar lill-uffiċjali għolja tal-Knisja fl-Olanda għaliex naqsu milli jindirizzaw każijiet mifruxa ta' abbuż fi skejjel, seminarji u orfanatrofi. L-inkjesta konkludiet li tifel jew tifla minn kull 5 li attendew xi istituzzjoni fl-Olanda mhux biss tal-Knisja esperjenza abbuż.